F'Ħattart infetħet dar li se tilqa' fiha pazjenti bi problemi ta' saħħa mentali, pazjenti li jkunu ħarġu mill-Isptar Monte Carmeli u jridu jerġgħu jintegraw fis-soċjetà. Għalhekk id-dar tinsab fil-qalba tal-komunità u saret bħidma bejn ir-Richmond Foundation u l-Gvern. L-ewwel 10 pazjenti li se jkunu kollha nisa se jidħlu fi ftit żmien. Il-Ministru għas-Saħħa Chris Fearn qal li bħalissa hawn 13,000 persuna li qed tieħu xi tip ta' kura tas-saħħa mentali. Intant, il-pazjenti se jgħixu f'dar li hija attrezzata b'dak kollu meħtieġ. Fil-waqt li l-Gvern se jagħti l-għajnuna medika, ir-Richmond Foundation investit mal-85,000 € fid-dar li kif spjegat il-kap eżekuttiv ta' Richmond Foundation Stefania Sant Dimek għandha lan li tintegra l-pazjenti fil-komunità. Is-servizzi ta' Mount Carmel diġà jagħmlu ħafna xogħol magħhom waqt li huma jkun għadhom fl-aħħar xhur tagħhom bħala pazjenti fl-isptar. Imbagħad aħna nirċievu l-ismijiet tan-nies li jistgħu jkunu adattati biex jgħixu f'dan il-post, nintaqgħu magħhom flimkien ma' kumitat joint, jiġifieri hemm nies kemm minn Richmond u kemm minn Mount Carmel u insiru nafuhom biex naraw jekk il-bżonnijiet tagħhom u l-ħiliet li għandhom ituhomx l-opportunità illi jgħixu hawnhekk fil-komunità. Il-Ministru Fearn qal li fil-waqt li qed tissaħħaħ il-kura fis-saħħa mentali, il-pass li jmissu li jingħata ġdid lill-Isptar Monte Carmeli. Monte Carmeli huwa sptar antik ħafna, sptar li għandu bżonn refurbishment qawwija, u aħna qegħdin fil-proċess li nikdbu l-sejħa għall-interess biex investituri anke privati jitlu magħna biex nagħmlu refurbishment qawwi. Madankollu maħniex qed inħallu il-proċess jispiċċa qabel ma jsir ix-xogħol u qegħdin fil-limitazzjoni tal-post kif inhu llum nagħmlu refurbishments numru ta' swal. Intqal ukoll li mhix xi ħaġa faċli li tonqos l-istigma dwar dan il-qasam u proġett bħal dan għandu rwol importanti. Bġirien bħal Lidja Xiberras tistqarmana li għalkemm mal-bidu kienet xettika ilesta tagħti kull għajnuna biex verament dawn il-persuni jintegraw. L-ewwel kienet sorpriża għalina x'ma konniex nafu x'tip ta' hostel se tkun. Però mhix problema assolutament xejn għalina li ħajkonna nies li bi bżonnijiet. Xorta se nkun daqs li kieku hija neighbor li għandna l-oħrajn li jenna magħhom 42 sena ngħidu hekk hawnhekk aħna. Mhix differenza għalina.